Ifhem dan is-summit ġie naqra tard. Ġie 10 snin jew iktar tard għal pajjiżna meta għaddejna minn kriżijiet kbar bħal dawn. Illum il-ġurnata s-sitwazzjoni għalina hija aħjar imma qiegħda aħjar għax qed nimmaneġġjaw għax qed nieħdu azzjonijiet ma' pajjiżi oħra għaliex qegħdin f'sitwazzjoni partikolari. Din is-sitwazzjoni tista' tinbidel mill-lum għal għada ta' kuljum mijiet ta' nies jaqsmu il-Mediterran imma ma jiġux Malta u s-sitwazzjoni tista' tinbidel. Aħna li huwa importanti huwa li jkun hemm realizzazzjoni din mhijiex problema la ta' pajjiż wieħed u laqas ta' kontinent wieħed mhijiex il-problema tal-Ewropa jew tal-Mediterran biss. U dak li qed jingħad illum hawnhekk irrid ngħid ilu jgħidu d-Deputat Prim Ministru Louis Grech mill-inqas 12-il sena minn mindu kien fil-Parlament Ewropew. Qed nieħu pjaċir illi qegħdin nieħdu sem f'dan il-laqgħa għolja tal-Ġnus Magħquda fejn tal-inqas hemm iktar realizzazzjoni li bil-kliem il-pajjiżi għandhom jgħinu lil xulxin. Issa xiġri bil-fatti aħna esperjenzajna li ma tantx jgħinuk meta niġu għal-fatti. Biss din il-laqgħa tkun mod ieħor ta' kif jiġi mafusa pajjiżi speċjalment dawk kbar li jieħdu azzjonijiet u anke l-messaġġ isma' tippretendix l-ewwel trawwaħ il-gwerer u mbagħad ir-riżultat ta' dawk il-gwerer ma jkunux miljuni ta' nies li jkunu jsiru refuġjati. Dak li qed jien mod partikolari huwa li speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam in-nies li jittraffikaw persuni oħra dawn huma kriminali u għandhom jiġu trattati bħala tali u għandna nikkonsidraw bis-serjetà li anke ntellawhom quddiem qrati internazzjonali sabiex jiġu kundannati għal ħabs bħalma jsir f'każijiet ta' krimini ta' gwerra.